Il-mexxej Laburista jgħid li jekk il-ħsieb tal-kap eżekuttiv tal-Mater Dei mhuwiex l-istess bħal ħsibijiet tal-Gvern, allura teżisti problema strateġika. Madankollu Joseph Muscat jgħid li l-indikazzjonijiet huma li l-Gvern qed jaqbel mad-dikjarazzjoni tal-kap eżekuttiv tal-Mater Dei. Jekk min-naħa l-oħra kif nissuspetta li l-Gvern jaqbel miegħu kif diġà kien intwera qabel elezzjoni li għaddiet, kif werejna fl-2009, kif intwera bir-riforma li qed jipprova jagħmel fil-primary health care, allura mill-ġdid għandna sitwazzjoni oħra fejn il-Gvern mhux qabel elezzjoni ta'. Imma jekk jerġa' jiġi elett fl-elezzjoni li ġejja iddaħħal il-ħlas fuq is-servizzi tas-saħħa u s-saħħa ma tibqax b'xejn. Joseph Muscat qal li minn issa tiwiegħed li Gvern Laburista jassigura li s-servizz tas-saħħa jkun b'xejn għal kulħadd. Il-mexxej Laburista rrefera għal kumpens li l-Gvern ħabbar li se jagħti din il-ġimgħa. Qal li l-minimu li se jagħti għaż-żidiet fil-prezz tal-fuel kien ta' 14 miljun euro bħalma ta' s-sena l-oħra, iktar u iktar għaliex is-sitwazzjoni llum hija qar minn dik tas-sena l-oħra. Minflok il-Gvern se jagħti 4 miljun euro u minflok lil kulħadd se jagħti kumpens lil kwart tal-familji li intqal li huma vulnerabbli. Ma jfisser ukoll li għandna mill-inqas 110,000 familji oħra li huma minsija. 110,000 familja oħra illi il-Gvern qed jwarrabhom u mhux qed jagħti kasu. Familji li jħossuhom li huma middle class, li mxew il-qoddim bis-saħħa tagħhom matul is-snin u kull darba ilaqtuha fuq rashom. Joseph Muscat fakkar li fil-waqt li familja vulnerabbli ta' żewġ persuni se tingħata kumpens ta' euro fil-ġimgħa, il-Prim Ministru u l-Ministri ingħataw żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Tkellem ukoll dwar it-twissija li saret mis-Segretarju Permanenti Alfred Camilleri fuq l-istat tal-finanzi waqt laqgħa ristretta tal-ogħla uffiċjali tas-servizz pubbliku. Tinkwetati għax għandek bniedem ta' statura, a top civil servant, anzi nazzarda ngħid l-iktar bniedem li jaf x'inhi s-sitwazzjoni tal-finanzi ta' pajjiżna bħalissa, li jagħmel dikjarazzjoni bħal dan. Kien għalhekk li nhar it-tnejn fil-Parlament il-Partit Laburista talab spjegazzjoni mingħand il-Prim Ministru. Iżda Lawrence Gonzi qal li din hija biss fantażija għaliex mhux veru li saret laqgħa f'Kastilja fejn Alfred Camilleri tkellem b'dan il-mod. Jirriżulta iżda minn informazzjoni li ħarġet fil-Gazzetta illum li l-laqgħa msemmija minflok f'Kastilja saret fil-Ministeru tal-Finanzi u ngħataw dettalji ta' min kien preżenti u anke ta' x'intqal.